Id-Deputat Nazzjonalista Karol Aquilina ma ċaħad xejn fi stqarrija li ħareġ biex jipprova jwieġeb għal dak żvela dwaru fil-Parlament. Fil-Parlament irriżulta li d-Deputat Nazzjonalista kien ingħata somma ta' 10,402 euro bħala kumpens ta' tmiem tal-kuntratt tiegħu wara biss 4 xhur impjegat fl-uffiċċju tal-eks Prim Ministru Edi Fenekadami. Iċ-ċifra kienet tammonta għal iżjed mis-salarju li kien ħadem għalih f'dak il-perjodu u kienet ir-riżultat tal-li twaqqaflu l-kuntratt wara li nbidel il-Prim Ministru u minflok Edi Fenekadami kien daħal Lawrence Gonzi. Minn barra hekk, b'effett mill-ewwel ta' Settembru tal-2007, Aquilina sar konsulent legali part-time b'salarju ta' 20,271 euro għal minimu ta' 25 sija fil-ġimgħa, waqt li fl-10 ta' Diċembru 2012, fl-istess jum li waqa' l-Gvern ta' Gonzi wara vot parlamentari fuq il-budget, Aquilina iffirma kuntratt ġdid mal-Uffiċċju tal-Prim Ministru bħala impjegat full-time. Din id-darba u 3 xhur qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013 żdieditlu klawżola partikolari li tagħtu dritt għal kumpens b'seħħ lura mill-2007 f'każ ta' bidla fil-Gvern u jew fil-Prim Ministru. Interessanti li fl-aħħar jiem fl-istess jum li ħarġu dawn il-fatti kollha dwaru, Aquilina ħareġ b'mistoqsija parlamentari dwar l-eks deputat laburista Joe De Bono Grech li minn din il-leġislatura ingħata l-inkarigu ta' delegat speċjali tal-Prim Ministru. Fi stqarrija, il-Partit Laburista qal li Aquilina, wieħed minn dawk li tant jitkellem fuq governanza tajba, inqabad fuq siq waħda għax issa ħareġ bil-fatti kif m'għandu ebda kredenzjali jitkellem dwar hekk. Qal li Aquilina għandu jwieġeb li ma sejħa pubblikant għażel la darba bid-diskors is-sejħiet pubbliċi huma tant tal-qalbu u ta' madwaru. Sostna li mhux ta' bxejn uħossu gburi li ħadem ma' Edi Fenekadami jekk ta' 4 xhur xogħol ħa iktar minn 10,000 euro kumpens minn barra l-paga. Il-Partit Laburista saħaq li Aquilina jista' jitkellem kemm irid dwar governanza tajba, iżda bil-fatti ma jgħaddix mit-test.